Il-President tar-Repubblika nidiet inizjattiva oħra b'risq l-istrina. Iżda din id-darba l-President kelmet lill-udjenza qudiema u l-midja b'ton kemm xejn differenti minn dak li mdorrijin bih. Qalet kif wara l-inċident tal-4 Ottubru mhux faċli li tmur quddiem il-poplu Malti wawċi biex idaħħal idejh fil-but u jagħti daqqatit lil Malta Community Chest Fund. Inċident traġiku mill-iktar sfortunat kien sa dak il-mument fejn għedna ir-raġel u jien isma' ejjew naraw kif se niddownsizjaw u naħdmu bli għandna. U nista' ngħidilkom ġifieri kienet kull iktar triq faċli. Il-President ta' Malta qalet li l-perjodu mill-inċident ta' Paqqaqli għall-Istrina ma kienx żmien faċli għaliha. U allura meta toqgħod tħares lejn dan kollu f'daqqa waħda minn xi ħaġa daqshekk pożittiva toħroġ traċedja tiġi kważi sitwazzjoni fejn tagħmel riflessjoni kbira. U nistqar magħkom jisna qed nitkellem mal-familja tiegħi. Li kieku m'għandniex il-fidi naħseb li konna ngħidu nagħlqu l-bibien. Iżda żgur li l-Malta Community Chest Fund ma tistax talaq il-bibien minħabba x-xogħol kbir soċjali li tagħmel ma' mijiet kbar ta' nies li jitolbu l-għajnuna tagħha. Għalhekk talbet biex aktar Maltin juru s-solidarjetà tagħhom ħalli l-Malta Community Chest Fund tkompli bil-ħidma. Ħeġġet ukoll lill-istudenti mill-iskejjel primarji u sekondarji sabiex jagħtu d-donazzjoni żgħira tagħhom fil-kampanja Istrina BOV Piggy Bank. Il-kap eżekuttiv tal-Bank of Valletta Charles Borg fisser kif il-bank iżid ma' dak miġbur mit-tfal u spjega kif sal-lum din il-kampanja kontribwixxiet mal-1,000,000 euro lejn il-fondi tal-Malta Community Chest Fund.